Tul is-sena li għaddiet komplet tiġi reġistrata żieda fil-każijiet ta' vjolenza domestika u vjolenza fuq it-tfal. Dan joħroġ mill-aħħar rapport annwali dwar il-ħidmiet soċjali tal-aġenziji fih dan il-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali għas-sena li għaddiet. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Alfred Grixti qal li matul is-sena li għaddiet l-aġenziji appoġġ, setqa u sapport waslu f'ħoġorhom aktar minn 15,000 każ. Li 1500 minnhom kienu rapporti ta' vjolenza domestika. 15,300 issib 1500, 1600 żgur li huma ta' vjolenza domestika. Ninvestigaw kull sena madwar 1000 rapport ta' abbuż fuq it-tfal, ġifieri jkun investigat mit-Child Protection Service. Però mbagħad il-ħidma fil-komunità hija mifruxa sew u nilħu n-nies permezz tal-LEAP, nilħu n-nies permezz tal-HBTS u nilħu n-nies permezz tal-Community Services tagħna. Fir-rapport intqal li ż-żieda tista' tkun dovuta għal liġi dwar il-vjolenza abbażi tal-ġeneru u l-liġi tal-vjolenza domestika li tnedew is-sena li għaddiet u żieda fil-kuxjenza dwar dawn il-każijiet. Joħroġ ukoll li 70 adolescent ġew mejjuna jsibu xogħol jew biex itejbu l-ħiliet tagħhom, fil-waqt li rekord ta' 148 adolescent ieħor ingħataw għajnuna li għall-ewwel kienu rrifjutaw. L-Aġenzija appoġġenet ukoll 15-il vittma ta' traffika Ruman f'każijiet fejn kienu qegħdin jiġu sfruttati għax-xogħol. Ir-rapport juri wkoll li s-sena l-oħra 50 tifel u tifla ġew iffosterjati u 77 ruħ tħarġu qabel ma bdew jiffosterjaw. Is-Sur Grixti saħaq fuq il-ħtieġa ta' aktar professjonisti. Jekk jirdoppjaw il-youth workers, il-community workers u s-psychologists u s-psychology graduates illi joħorġu mill-fakultà tas social well-being, aħna dawk nimpjegawhom kollha. Ġifieri l-ħtieġa hija hemmhekk qegħdin naħdmu bħal ħafna servizzi simili barra minn Malta below dak li huwa rikjest li jkollna. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal li biż-żieda fl-allokazzjoni finanzjarja il-Fondazzjoni rdoppjat l-impjegati tagħha biex tkun tista' tkabbar u tifrax is-servizzi li tagħti lil nies vulnerabbli. Ħabbar li s-sena d-dieħla n-nefqa se tiżdied għal 24 miljun euro, it-triplu tan-nefqa fl-2012. Kompla jgħid li parti miż-żieda fin-nefqa se tkun dovuta għal servizzi ta' saħħa mentali. Dik hija realtà li rridu nibdew niffaċċjawha. Hemm affarijiet li rridu nkunu Unite Forerunners, ovvjament naħdmu ma' ministeri oħra, xi ħaġa li dejjem nappella li naħdmu iktar dejjem flimkien. U hija x-xogħol li rridu nħarsu li hemm issues oħrajn li ġejjin mela le. Imma naħseb li di hija xi ħaġa li rridu naħdmu ħafna fuqha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.